B'investiment ta' madwar 700,000 euro Miexi Ġmielu X-Xogħol fuq il-Qasam Tad-Djar f'Ħażabbar. Ix-xogħol qed isir fuq sitt blokok b'10 intraturi li se jagħmel differenza fil-ħajja ta' 110 familji li jgħixu fihom. Fit-tliet blokok minnhom qed isir xogħol fuq il-faċċati, il-bjut, il-komun u qed jiġi installat lift. Fit-tliet blokok l-oħra qed isir xogħol fuq il-faċċati, il-partijiet komuni u l-bjut. Fi żjara fuq il-lant tax-xogħol, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes spjega li fl-aħħar jumejn isir ukoll xogħol ta' tindif li qed isir f'diversi oqsma tad-djar fil-pajjiż minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Hawnhekk hawn xogħol sostanzjali li ammonta madwar 700,000 euro fejn dawn il-blokki tal-appartamenti qed jerġgħu jingħataw il-ħajja mill-ġdid, qed jerġa' isirilhom il-manutenzjoni meħtieġa biex anke ntawlu l-ħajja tagħhom kemm jista' jkun u jkomplu jagħtu servizz soċjali lil pajjiżna. Il-Ministru Galdes qal li dan il-proġett se jkun segwit minn proġett ta' riġenerazzjoni f'46 blokka ta' akkomodazzjoni soċjali fis-Siġġiewi, f'Bormla, fir-Rabat, f'Santa Luċija, f'Ħalqormi, fiż-Żejtun u f'San Ġiljan. Minn dan l-investiment ta' aktar minn 2,600,000 euro se jbenefikaw 500 familja. Il-Gvern huwa l-akbar ħanejdu sit ta' djar soċjali fil-pajjiż u allura l-ħsieb tagħna huwa li nkomplu għaddejjin b'xogħlijiet bħal dawn biex insaħħu l-assi u l-istok ta' djar f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.